Il-Qorti tal-Appell iddeċidiet li raġel ta' 43 sena mir-Rabat għandu jiġi estradit lejn l-Italja biex jaffaċċja akkużi dwar traffikar ta' 10 tunnellati droga. Il-każ seħħ f'Ġunju tal-2018 meta l-Gwardja di Finanza waqfet dgħajsa li kellha bandiera Olandiża fi bħra internazzjonali. Id-dgħajsa li fuqha nqabdet id-droga telqet minn Malta fuq vjaġġ allegatament organizzat mill-Malti. Kien għalhekk li l-awtoritajiet Taljani talbu lir-raġel jiġi estradit lejn l-Italja. Fuq id-dgħajsa kien hemm 9 persuni li ġew arrestati u ttieħdu lejn Katania. Il-Qorti tal-Maġistrati f'Malta kienet ċaħdet it-talba l-estradizzjoni għal darbtejn wara li rriżulta li l-mandat ma kienx konformi la mal-liġi Maltija u lanqas ma dik Taljana għax ma kien hemm ebda indikazzjoni li d-droga kienet se tiġi traffikata fl-Italja. It-tielet talba kienet intlaqet fil-Qorti tal-Maġistrati u se ġiet ikkonfermata fl-istadju tal-appell. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-Ispettur Omar Zamit u Margalja u l-Avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali George Camilleri. Il-Qorti ordnat biex fi żmien qasir jinqerdu 5072 żarbun sportiv li bħalissa qed jiġu miżmuma mid-dwana. Il-Qorti preseduta mill-Prim Imħallef Mark Kuti semet kif sena ilu l-uffiċjali ta' dwana sabu konsinja ta' 634 kaxxa b'total ta' 5072 par żarbun sportiv li kienu suspettati li huma folots kif fil-fatt imbagħad instab li huwa hekk permezz ta' testijiet. Il-kumpanija li ġib id-ditta ta' dawn iż-żraben talbet lill-Qorti biex tiddikjara li dawn iż-żraben imorru kontra drittijiet tal-proprjetà tagħha u ordnat il-qerda tagħhom. Minħa tagħha l-Qorti ddikjarat li nkissru drittijiet tal-kumpanija u ordnat li dwana biex fi żmien 90 ġurnata teqred dawn iż-żraben bl-ispejjeż irdu jitħallsu mill-persuna li daħlet dawn iż-żraben f'pajjiżna.